Huma ħafna qdiet li fl-aħħar xhur sejħu lill-Gvern għal mudell ekonomiku ġdid u sostenibbli għal pajjiżna, iżda dawn is-sejħiet għadhom s'issa jingħataw il-ġenb mill-Gvern Laburista. Waqt diskussjoni li saret fil-programm Opinjoni ppreżentat minn Dione Borg ġie diskuss l-effett tal-ħaddiema barranin fis-suq tax-xogħol Malti li l-Gvern Laburista ma tax wisq importanza l-effetti li dan it-tibdil se jkun qed iġib fuq pajjiżna. Bil-kap eżekuttiv tal-MHRA Andrew Ġus Muscat esprima tħassib tiegħu dwar in-nuqqas ta' responsabilità fejn jidħol it-tkabbir ekonomiku. Kull tip ta' tkabbir fih it-tajjeb ma fih l-isfidi wkoll u jrid jiġi managed. Tajjeb u anke aħna bħala assoċjazzjoni, bħala rappreżentanti fis-settur tat-turiżmu, iva mela le niftaħru kuntenti meta jkun hemm is-suċċess, imma qegħdin ngħidu issa wkoll li wasal iż-żmien li nibdew nimmaniġjaw aħjar mod differenti dan it-tkabbir. Waqt l-istess programm id-Direttur Ġenerali tal-MEA Joseph Farrugia tkellem ukoll dwar il-bżonn li l-Gvern jassigura li pajjiżna jkollu pjan ċar qabel tittieħed id-deċiżjoni li nkabbru l-popolazzjoni ta' pajjiżna. Aħna fl-2017 l-MEA ħriġna paper konna l-isfidi demografiċi li għandha Malta la 7 snin ilu. U l-aċċent ta' il-paper da kien illi irrid ikun hemm pjanar, ħalli tajt irridu l-ekonomija tikber, ħalli tajt irrid ikun hemm ċertu tkabbir fil-popolazzjoni u fin-numru ta' nies li jaħdmu, imma rrid ikollok l-ippjanar u l-infrastruttura biex tilqalihom. Pereżempju, ma jistax ikollok popolazzjoni li tiżdied bi 30% f'għaxar snin, però l-capacity tal-isptar baqgħet li kienet tittaħseb it-toroq il-provista tal-enerġija. Waqt din id-diskussjoni l-accountant Ralph Pule qal kif id-direzzjoni u l-mudell ekonomiku li qbadna ma kinux ir-riżultant li forsi kien mixtieq u lum il-ġurnata spiċċajna f'sitwazzjoni li ħallit impatt negattiv fuq l-ekonomija ta' pajjiżna u fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies.